L-għawiem professjonali Nila Ġus se jkun qed jerġa' jipprova jikser rekordinji billi jew madwar Malta Għawdex u Kamuna. F'konferenza tal-aħbarijiet ta' Ġus qal kif din l-għawma se tkun twila mal-160 km u bekk tagħmilha l-itwal għawma f'baħar miftuħ li qatt saret. Intqal kif l-għawma li mistennija tieħu 3 ijiem u tirrikjedi mal-175,000 qatfa se ssir fit-tieni nofs ta' Settembru bid-dati finali jiddependu fuq it-temp. L-istess għada qed tiġi finalizzata r-rotta li se jsegwiha Ġus. Jekk tirnexxi l-għawma, l-għawiem Malti jirnexxielu jikser ir-rekord tal-itwal għawma f'baħar miftuħ mingħajr assistenza fejn ir-rekord preżenti wkoll waqfu. L-għawma se tkun qed issegwi tentattiv ieħor is-sena li għaddiet fejn Ġus sfortunatament ma setax itemm minħabba li ngidem minn kwantità kbira ta' bram fejn kellu wkoll jingħata attenzjoni medika. Dakinhar kienet jowm il-barra mill-kosta ta' Majorka fi Spanja. Lan wara l-għawma ta' Settembru li ġej u oħrajn li tella Ġus fil-passat u li jkompli qajjem kuxjenza dwar l-abitat marittimu ta' pajjiżna flimkien mal-NGO Wave of Change u b'kollaborazzjoni mal-NGO Zibel li se tassisti b'numru ta' clean-ups bħala parti minn din l-inizjattiva.